U biex nkomplu nitkelmu propju dwar din l-aħbar li għadna kem xandarna nil-qamijaj fil-studio il-Ministru għall ekonomija Silvio l Lejla Tajba, Ministru, u grazzi fuq kollu xill għajt l-istedina l fl fil-studios. Fil-mkimijaj segwejt da ke fuq l-inizjativa ta' stabilta. Forsi tista' din naftiċ kien il-feedback illi għandek inti fl għal-ġurnata ta' din l-inizjativa u aktar minna kukol dawn l-450 prodott intom edin tajdu li se jkunu bi prezz stabli sal-bagġet il ġej Għaliex sal l-ġej? liġej Għabba xe ser tajba li l-eku telespettatur ta' għanjus. Il-feedback skont minna t-mintiħdu. Għirman il familji zgur kju muħed feedback pozittif. Ma nasibx li nistawna jidu l-istess għal dawk li kull metan għamlu xaħġa favur il-familji maħtin għawċin Dejjem jaraw kif ħaj jipprovaw jew maqdruwa, jew jprovaw fixklu, jew jagħmlu diżinformazzjoni. Jifier għajnija tarraħħasna l kontita ta' dawlu l-ilma, kienu awna Alison in Wonderland li ma s-seħ, li ja pantomina sal-lum il-ġurnata stess. L-istess meta introduċejna l-vouchers, meta għanna l-COVID wage supplement. U l-istess issa l-mizur uħra għalli xa t nneħu l-bizijiet minn fuq l-familji malti u għawċin, għallu l-nas ma mux sew li jedin t-morru in negozji t-ħabtu l-om bib biex naqsum il-profitti taħħom u jitfaw ħafna dubju. Inti semmejt, per eżempju, għal fejn sa' l-budget. Għati pravaw jajdu, nnaw kol bħal ma jajdu. Kull mizura li naħamlu minħabba xie elezzjoni u minħabba fejk wissa l-budget xajibdaw jolla kollox, li għamu xie kas Sa' l-budget, għalix kif għalet l-Kommissjoni, kifet bassa l-Kommissjoni Ewropeja, li l-inflazzjoni tal ikel li sa' l-akħar ta' li għadet 6.4% il-Kommissjoni Ewropeja muxaħna, jadet li inflazzjoni sa' l ta' din is sena għal rata ta' 2.4%. Rata ta' 2.4% jie biex niftemu l-istess rata li kienu kolna għabel pandemija u li għallura jie rata li, Wallura, jie li ma li U għallura, jekk dak li jtejt il komissjoni seħ, ma jqpaċu kunem bżon dal mekkanizmu, jekk dak li jtejt il komissjoni ma jgħavveri xiexruħu u għazmin propizju fil-budget li l-għvern kif dejjem għamel f-kull budget jgħarak kem bżon jittihdu ulterjuri. Il-Partit Nazjonalista għet immaqdar l-inizjativa għax qal fosso ħrajn il-li ma tinkludix il ħaxix frisk għet i-provaj għawad? Il-provaj maqdar fħafna f-farijiet jgħabat ma ħafna u tentu fit Tal-ħaxix frisk l-għanet għie nifmum dan il-mekkanizmu għal xiex għamin dan il-mekkanizmu għamin niħ għal situazzjoni tan stabil ta' kienet it-toħloq situazzjoni fej familji kienu jtjajdulna minn ġimma l-ġimma tjolaw il-prezzijiet. U minn l legalment ma stajna għamlu xej, rajna kif xammarna l-kmin ma xqalbna u tħalna dil-sfida t-kellimna ma l-importaturi u il-retailers u għalix għandhom fiduċa fit-meċi ekonomika tal-pajis għablu li naqsu fit profitti taħħom sabiex naħdduna l-periodu ta' instabilta U din li irroħ sissa taħ-15% min-reħħu taħ price, min-reħħu il-prezz Għalix fil-verita fil-supermarkets il-problet tal-ħasibu inqas minn dak li t-nejdu għahna, ħajkun pretz tabli fuq numru ta' prodotti. Il-ħaxix frisk mux t-nejdu sma, t-ikkun il-ħaxix frisk u fuq il-friżat, xejna fattu, imma kullħat jaf li l-ħaxix frisk minnu n-nifsu għastagjonali. Iġi firri, meta jkun fil-stagjon, ħajkollok pretz. Meta jkunx fil-stagjon, ħajkun pretz iktar u Uwa fil-normalitatiju li l iddaħlu feggriment fejn għandek disa xur li jettejt il-prezz ma jistax jola iktar minn dak il-prezz, għaliex tkun jett għame fl-istess. Affarit minn kaj għalem inizjativi uħra li għaddejn, imma dak li jett jħawat il-parti nazjonalista. Din il-mizura li tindir b-mod partikolari dak li u għamportat u li fċirkustanzi normali jem stabilta fil-prezziet taħħom, meta b'dajen għaraw li dawn ħajjib jolew u b'dew jolew brata iktar maġla minn dik li b'dew jolew uħrajn. رأينا ودنتفكينا داون البرودوتي اللي عندك اكتر من 450 برودوت السا اللي مش بس هيرخصوا اما هيكون ستابلي يجي مش هيرخصوا اكتر يرخصوا اكتر يستوي اما مش اكتر من ذاك البريتس